il-Festa hija serata ta' importanza kulturali għalina l-Maltin, fejn niċċelebraw li l-festi tradizzjonali tagħna saru wirt intangibbli tal-UNESCO. Se nagħmlu avveniment b'interpretazzjonijiet moderni u spettakolari tal-festi. Se jkollna mużika live mill-bandisti tagħna flimkien ma' xogħlijiet ġodda mużikali. Eżempju, qed naqdu l-akbar band li qatt saret. Wieħed mill-attrazzjonijiet ewlenin huwa wirja tal-lob tan-nar sinkronizzat mal-innu nazzjonali madwar Malta kollha, installazzjonijiet artistiċi li jinkludi statwi tal-Anġli. Se jkun hemm ukoll qari poetiku minn talenti Maltin bħal Alex Vella Gregory u Gabriel Lija. Se jkun qed jittella xogħol tan-nar tal-art għal din l-okkażjoni. It-tfal se jkollhom fejn jagħmlu pavaljuni, liedni jew jirtukkaw kolonni jew statwi. L-avveniment mhux biss se jkun spettakolari imma wkoll edukattiv li juri kif it-tradizzjonijiet antiki Maltin tal-festa jistgħu jkomplu jgħixu u jinbidlu fi programm għal ġenerazzjonijiet il-ġodda. Dan l-avveniment se jittella nhar is-Sibt 19 ta' Ottubru fi Pjazza Tritoni.